jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. It-tim ta' Hamrun Spartans rebaħ l-10 kampjonat fl-istorja tagħhom wara li jelbu l-Eqreb rivali fit-tieni post Florjana bl-iskor ta' 5-0 fl-Istadium Nazzjonali Ftaqali. It-tim tal-Spartans kellu bżonn 3 punti biex jiżgura r-rebħ tat-tieni kampjonat konsekuttiv u t-tielet kampjonat f'4 snin. Il-partita tal-lum kienet meqjusa minn ħafna bħala l-partita tal-istaġun fejn diversi Ħamruniżi u Fuljaniżi kif ukoll fanatiċi tal-futbol Malti kienu qed jistennew din il-partita. Żewġ timijiet li kellhom kampjonat eċċellenti fejn dejjem kienu qrib xulxin bil-punti. Il-partita bdiet fit-tlieta batta partitali jaħsbulu minn qabel sabiex jimlew kull rokna tal-Istadium Nazzjonali. Fil-fatt, kull rokna tal-ground kienet ippakkjati bil-kuluri ħomor u suwed fuq naħa u l-aħdar fuq naħa l-oħra sabiex jagħtu l-sapport lil Benjamini tagħhom. Kien il-plejer internazzjonali mill-Ghana Seth Painsil li fetaħ l-iskor fis-7 minuta l-Spartans b'daqqa tal-as mill-isbaħ. 11 minuta wara kien l-istess Painsil li skurja d-doppjetta wara ma kellux diffikultà jitfa' fix-xibka. Iżda l-Ħamruniżi ma wafqux hemm fejn fil-41 minuta l-Spartans fetħu beraħ id-difiża tal-Greens. Painsil li skurja t-tielet gowl u l-hat-trick personali tiegħu. Fil-ħin miżjud tal-ewwel taqsima, Ħamrun jagħmluhom 4 bil-gowl ta' Elonai Freitas. Fit-tieni ħaf Ħamrun ma wafqux jattakkaw fejn Painsil żied ieħor għalih personali għal Ħamrun biex jagħmel l-iskor 5-0. Mat-tisfira finali, il-partitarji ta' Hamrun Spartans minn dejjem magħrufin għas-sapport qawwi u kolorit tagħhom iċċelebraw bil-kbir b'kant ferrieħi akkumpanjat mill-banda fost il-bnada l-ħomor u suwed. Iċ-ċelebrazzjonijiet fil-ground laħqu l-qofol tagħhom x'in il-plejers u l-uffiċjali tal-klabb kollha fosthom il-President Joseph Portelli marru jselmu l-partitarji tagħhom.